Waqt li qegħdin nirriflettu dwar id-devozzjoni vera lejn Omna Marija skont it-tagħlim ta' Sanna Luigi Maria de Montfort illi ħalla impatt kbir fit-tradizzjoni kattolika fejn jidħol it-tagħlim dwar Marija u kif ngħixu l-ħajja tagħna ma' Marija u d-devozzjoni tagħna leha, illum sejrin nirriflettu dwar il-veritajiet fundamentali, skużawni. X'inhuma dawk il-veritajiet li għandna nikkonsidraw fid-devozzjoni tagħna li Marija illi Montfort se naraw li jgħid li hija l-konsagrazzjoni tagħna nfusna lil Madonna. X'inhuma l-bażi teoloġiċi ta' dil-lotja tagħna sjaħa l-Marija biex inkunu kompletament ta' Ġesu. L-ewwel ħaġa Montfort jgħid illi hemm 5 prinċipji bażiċi ta' devozzjoni tagħna lejn Madonna. L-ewwel wieħed huwa illi Ġesu li huwa l-uniku salvatur tal-bniedem għandu jkun l-għana ħari ta' kull devozzjoni tagħna. Xiġifieri, fil-Knisja b'mod popolari għandna ħafna devozzjonijiet, devozzjoni lejn is-salib, devozzjoni lejn qaddisin, devozzjoni lejn diversi titli tal-Madonna, devozzjoni lejn l-Anġli. X'hemm wara kull devozzjoni jeżisti? Irid ikun hemm Kristu. Dawn huma biss mezzi kollha kemm huma biex iwasluna lejn Ġesu, mhux biex nifqu fuqhom. Kif nifqu fuqhom l-Anġli, l-Qaddisin, Marija, tkun xi tkun, inkunu żbaljajna, nkunu żvijajna. L-għan ta' kull devozzjoni fil-Knisja ili twassalna għal persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Montfort di għamela ċara u it-talim kostanti tal-Knisja, bekk jew hekk. U din tajjeb li wieħed jiftaħ għajnejh illi xi kultant faċilment aħna nieqfu fuq devozzjonijiet imma ma mmorrux lejn il-persuna ta' Kristu. Fejn fin, inti jkollok devozzjoni illi titlob talba li qiegħda fuq santa imma tieqaf fuq hekk. U alla ħares ma titlobx dik it-talba u dik issir drawwa għalik u għalik tista' tkun importanti imma jekk teħel fuqha mingħajr dik mi verament twaslek tiltaqa' ma' Ġesu, allura m'intix tilħaq ilan għaliex hemm dik id-devozzjoni, għax dik qed hemmhekk biex tgħinek tilħaq ir-relazzjoni tiegħek ma' Kristu. Bħala bnedmin għandna bżonn għajnuna ta' dawn id-devozzjonijiet għax issib min jarmihom kompletament il-barra u jiżbalja mhuwiex it-tagħlim tal-Knisja, tantu hekk li fl-2001 il-Vatikan ħareġ anke dokument sħiħ mill-Kongregazzjoni tal-Liturġija, il-dokument dwar il-devozzjonijiet kollha popolari sabiex jagħtihom direzzjoni ċara ħafna fil-Knisja għaliex xi drabi jridu nammettu li jkun hemm min jiżvija b'dawn id-devozzjonijiet. Mela, Montfort qed jgħid isma' l-għan ta' kull devozzjoni huwa Kristu. Issa qed jgħid Marija hija t-triq l-iktar perfetta u żgura biex narfu, inħobbu u naqdu lil Ġesu. Mela fost id-devozzjonijiet kollha, id-devozzjonijiet lejn Marija hija l-iktar waħda importanti Montfort qed jgħid. Għaliex propju hija żgura. Marija mhix ħadd iżvijana. Jekk aħna nersqu lejha kif għamlet fit-tixtakana tgħidilna għamlu dak li jgħidilkom hu. U Montfort innotaw 3 aspetti li jgħid dwar Kristu. Tarfu, tħobbu taqdih. Marija tgħinna narfu lil Ġesu, Marija tgħinna nħobbu lil Ġesu, Marija tgħinna naqdu lil Ġesu. It-tieni prinċipju bażiku li Montfort jgħid li huwa fil-background ħanejt hekk għaliex aħna għandna nikkonsegraw lil nfusna lil Marija. Montfort juża ftit terminoloġija ftit ħanidla strambar żminijietna, għal-żminijiet u forsi ma kienitx imma lilna ma tantx iddoqqilna. U jgħid li aħna il-siera ta' Ġesu u l-siera ta' Marija. Issa nippruvaw nispjegaw daqsxejn ftit x'qed jifhem Montfort meta qed jitkellem minn din l-iskjavitu milli nkunu l-siera. L-ewwel ħaġa huwa interessanti ftit li anke fl-ittra tiegħu il-Filippin, l-ittra tiegħu il-Filippin attributa lil San Pawl fil-kantiku daqshekk popolari nisimgħu diversi drabi meta ngħidu Ġesu ċekki lilu nnifsu u ħa l-sura tal-sier.
San Paolo ukoll minnhom jgħidilna li aħna l-sira ta' Ġesu Kristu u jgħidilna li qabel aħna konna l-sira tax-xitan. Hekk jiġifieri terminoloġija illi insibuha fl-Iskrittura forsi ma tantx iddoqq magħna aħna llum il-ġurnata x'illum aħna l-iskjavitu rridu nabolixxuha. Rajt li sewwa kanna nagħmlu ġifieri. Però issa neħlu daqsxejn ftit x'jifhem Montfort bil-sir ħalli din il-kelma il-sir il-kontenut tagħha nifmuh tajjeb. Jiena qed nuża għaliex juża Montfort ħalli nkunu anke fidi lejn il-kidba tiegħu, però nixtieq nispjega anke xi tfisser għalih. Montfort jitlaq mill-Mamudija, jgħid li aħna fil-Mamudija aħna l-koll kemm aħna l-sira ta' Ġesu. Ġifieri aħna kompletament tiegħu u proprju dan l-punt li qed jagħmel Montfort jagħmel differenza bejn l-sir u l-qaddej. Fit-talim tiegħu jgħid hemm differenza bejn li wieħed ikun il-sir u li wieħed ikun qaddej. U jagħmel 5 differenzi partikolari. Jgħid tara li l-sir ovvjament u qed jispira lilu nnifsu mill-mentalità tal-iskjavitu fi żmienu. L-sir jagħti lilu nnifsu kompletament kull ma jkollu u kull ma jakkwista l-sidu. Il-qaddej le. Il-qaddej ma jagħtix lilu nnifsu kompletament li jkollu u li jakkwista u il-qaddej hu mhux ta' sidu. U l-proprjetà tiegħu li għandu hu tibqa' tiegħu ma ssirx ta' sidu. Sa Montfort qed jgħid aħna ma' Ġesu Marija, aħna maħniex qaddejja fis-sens li għandna kollox tagħna. Imma aħna l-sira fis-sens li aħna stess u kull ma għandna u kull ma jista' jkollna mhuwiex tagħna. Imma aħna kompletament ta' Ġesu permezz ta' Marija. Allura raw din il-kelma l-sir li fajnejna nerġa' ngħid fuq idnejna tistona, però Montfort qed imur għal kunċetti wis iktar profondi minn negatività li dil-kelma b'mod kulturali tista' tnissel ġewwa fina. Mela li tkun kompletament ta' Ġesu ta' Marija, kull ma int, kull ma għandek, kull ma jista' jkollok. It-tieni aspett tal-sir b'differenza mill-qaddej, Montfort jgħid li l-sir ma jieħu ebda ħlas għal dak li jwettaq. Dil-sir mhux intitolat għal ħlas, il-qaddej iva. Sa Montfort jgħid aħna ma' Ġesu Marija rridu kunu l-sira, ma rridux nistennew ħlas. Il-qaddej għandu jistenna u għandu dritt għalih, li l-sir le. Qed jgħidilna isma' Montfort fir-relazzjoni tagħkom ma' Ġesu tfittxu li tieħdu xejn lura. Tfittxux li titħallsu b'xejn. Dak li tagħmlu għamluh kompletament b'imħabba għal Ġesu Marija. It-tielet aspett illi l-sir huwa differenti mill-qaddej skont Montfort huwa li l-sir m'għandu l-ebda dritt li jitlaq lil-sidu. Il-qaddej jista' jitlaq il-sidu, illum qed taqdi lill-persuna, għadha pidada tmur taqdi l-oħra. Però l-sir għax hu proprjetà tas-sit ma jistax jitlqu huwa s-sit illi xi darba jista' jirriliżjah iħoll l-sir minn miegħu, imma l-sir minnu nnifsu ma jistax jiddeċidi li ma jibqax il-sir. Montfort jgħidilna daqshekk intom sirtu ta' Kristu bil-Mamudija li ma tistawx ma tkunux ta' Kristu wara l-Mamudija. U tinija kbira. Dan huwa dak li b'mod differenti l-Knisja tallimna l-karattru tas-sagrament. Aħna nafu li l-Mamudija Griżma tal-Isqof u l-Ordni Sagri jagħmlu karattru indelibibbli, ġifieri ma jistax jitbiddel. Dak li qed jgħid Montfort mod ieħor u qed jgħid lil-sir li ma jistax jitlaq il-sidu. Aħna mmarkati, Kristu daqshekk immarkana lilna bil-Mamudija. Montfort jgħidilha għamilna l-sira tiegħu. Ma f'dan id-dawl li aħna ħaġa waħda ma' Ġesu ma nistgħux ninfirdu minn miegħu. It-timbrati bit-timbru ta' Kristu, Ġesu bil-Mamudija ħanejdek biex niftehmu bi kliem tal-lum. Ġesu jsir fid-DNA tagħna, ħaġa li ma tistax tifrida minn mal-bniedem. Ir-raba aspett li jgħid Montfort lil sir li hu differenti minn qaddej huwa li l-sir m'għandux dritt fuq il-ħajja tiegħu. Lil-sir għax hu proprjetà kompletament tas-sit. M'għandux dritt fuq ħajtu, huwa s-sit li jiddeċiedu dwar il-ħajja tiegħu.
Jgħid aħna daqshekk ta' Ġesu ta' Marija. Aħna m'għandniex dritt fuq il-ħajja tagħna, ħaġa li llum hija diffiċli ħafna biex nifhmuha. Imma meta aħna nsiru kompletament ta' Ġesu bil-mamudija, għax dik hija l-bażi tal-konsagrazzjoni tagħna lil Marija, aħna m'għandniex dritt aktar fuq ħajjitna. Huwa Ġesu Marija biss li jkollhom dritt fuq il-ħajja tagħna. U l-aħħar aspett Montfort jgħid il-sier u l-sier għal dejjem. L-sier jibqa' l-sier. Aħna ta' Ġesu ta' Marija għal dejjem. Dak li qed jifhem eżisti Montfort bil-kelma jasar il-sier li nerġa' ngħid hekk meta qrajta l-ewwel darba jiena kienet niżilt li ftit morra ħanejtek. Però mbagħad kif jgħid San Franġisk niżlet li fih l-ewwa li ma bħala. Dak qabel kien jinżel li mor, issa niżel li bih l-ewwa li ma bħala. X'meta tifhem Montfort x'qed jgħid, x'qed jgħallem, x'qed ifisser bil-kelma l-sier, daw il-veritajiet tant profondi li jimmarkaw l-laqda tagħna ma' Sidna Ġesu Kristu permezz ta' Marija, allura mbagħad tifhem is-sbuħija u l-esperjenza tiegħu. Dwar dan il-jasar, Montfort jgħid li hemm 3 tipi ta' jasar fil-ħajja. Hemm l-siera naturali, allura hu jitkellem mill-bniedem bħala ħolqien ta' Alla. Il-bniedem inkwantu li hu maħluq ma' Alla, Montfort jgħid huwa l-sier naturali ta' Alla. Għaliex u biex jiddependi kompletament minn Alla. Illum għandna l-idea li l-bniedem jista' jgħaddi mingħajr Alla, li l-bniedem il-fuq minn Alla, li l-bniedem indipendenti minn Alla hija żbaljata. U dina nagħmlu x'nagħmlu, ngħidu x'ngħidu dwarha, tibqa' gidba u l-istorja tal-umanità tibqa' turina li din hija gidba. Il-bniedem maħluq minn Alla, il-bniedem jiddependi minn Alla, u meta l-bniedem jinqata' minn Alla, il-bniedem idur kontra tiegħu innifsu. Soċjetà il-bot minn Alla issir soċjetà kontra l-bniedem. Dak l-jasar naturali. Mbagħad Montfort jgħid li hemm il-jasar sfurzat. Min huma daw? Ix-xjaten. Ix-xjaten ikollhom jissottomettu lilhom infushom lejn ix-xitan imma bisforz, sfurzati minn Alla. Iridu ma jridux kontra qalbhom b'rabja u mibeda l-Alla imma jibqu sottometti għalih. Imbagħad Montfort jgħid li hemm it-tielet tip ta' jasar li huwa l-ogħla livell ta' jasar. U jgħid dawn huma l-qaddisin fil-ġenna u n-nies ġusti fuq din l-art. Għaliex? Jgħid din hija l-akbar forma perfetta li tagħti glorja l-Alla x'fiha mill-libertà tal-bniedem. Il-bniedem li mbuttat mill-imħabba minnu nnifsu jażel illi jkun il-sier ta' Ġesu ta' Marija f'dawk l-aspetti illi semmejna diġà, ma nerġax nirrepetihom. Allura, irrifletti daqsxejn din, propju l-ogħla espressjoni u l-ogħla tħaddim tal-libertà tiegħek u meta inti tiġħadha. Forsi diffiċli tifhimha imma irrifletti fuqha. L-ogħla mod kif tħaddem il-libertà tiegħek meta int tiġħadha quddiem Alla u tgħidlu mhux li rrid jien imma li trid int dak li jsir ta' Kristu u ta' Marija. Mhux li rrid jien imma li trid int. U di tagħmilha b'mod liberu, mhux għax bil-fors, mhux għax m'hemmx tagħmel, mhux għax hija imposta minn Alla fuqek. Arak b'mod liberu inti qed tagħżel illi l-libertà tiegħek tiġħadha u tagħmel ir-rida tiegħek tiġħadha u tagħmel dak li Alla irid minnek imqanqal mill-imħabba. Mela Montfort tgħidilna li aħna l-sira u l-sira liberi, il-sira volontari. Montfort jgħid li l-iskavitu volontarja hija l-iktar b'mod perfett kif wieħed jingħata lill-persuna l-oħra fil-każ ta' Sidna Ġesu Kristu. Jgħid xejn ma jagħmilna iktar ta' Ġesu minn dan il-mod li inti min jeddek tagħżel mhux biss Ġesu jkun f'ħajtek imma tkun tiegħu b'mod sħiħ, b'mod totali f'dak il-kunċett li Montfort jispjega ġedna bħala jasar. Dak li Montfort jgħid b'mod assolut kif ħankunu hekk kompletament ta' Ġesu huwa japplikah b'mod relattiv għal Marija. Jiġifieri aħna l-anaħħar jibqa' dejjem Kristu. Kristu. Aħna l-sira ta' Kristu. Però Montfort qed jipproponi li aħna rridu ngħaddu mit-triq li Marija sabiex